Il-mistoqsijiet fuq in-nuqqasijiet fiskali ta' Bernard Gregg baqgħu jiddominaw id-diskussjonijiet anke l-għada li huwa ġie elett bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Fuq il-programm Papers kien inħadd filgħodu b'reazzjoni għall-eżitu tal-elezzjoni tas-Sibt filgħaxija, il-professur Andrew Azzopardi qal li kieku kien parti mit-tim li jagħmel id-due diligence kien ikollu problema kbira Bernard Gregg jikkontesta għall-elezzjoni tal-kap. Liku kellek issaqsi lili, jien kien ikolli problema kbira. Hija, ġifieri kieku jien kelli xi rwol pereżempju fl-analiżi tal-kandidati, kien ikolli problema kbira iva. Because we need to set the bar high. Minnaħat jew Dr. Robert Muzumeċi tenna l-riżultat tas-Sibt filgħaxija ma huwa xejn ħlief għall-introduzzjoni mill-ġdid ta' imġieba u attitudni tal-establishment tal-Partit Nazzjonalista u li tmur lura għal dik tal-2013. Dr. Gregg reġa' tagħlok biex il-System of Conduct li kellna f'Mejju tal-2017 dik illi aħna irriġettajna bl-aktar mod feroċi jiena ngħid erġajna issa skattajniha. Intant waqt intervent telefoniku, l-opinjonista Jeffrey Pulicino Orlando irrimarka l-fatt kif Bernard Gregg permezz tal-għajnuna ta' Luis Gallia warbu lil Teris Komodini Kakija u Roberta Mezzola. Bernard Gregg il-klikka li imbuttaw fil-qoddim li jeskludow ukoll kandidati li potenzjalment seta' jkunu ferm iktar validi minnu.